Il-poplu Malti Wawċi se jkun qed jistenna 3 snin oħra biex jara l-espansjoni tal-emerġenza tal-Isptar Mater Dei wara snin ta' wedi illi pajjiżna se jkollu settur tas-saħħa li jlaħħaq u li kellu jkun state of the art. Ikkonferma dan il-kandidat Ġotjen Qabela meta ħabbar il-pjan ta' espansjoni tal-emerġenza ta' Mater Dei wara sentejn ta' negotiating procedures u stennija biex jibda x-xogħol fl-isptar. Qabela jispjegalna illi se jkun qed jagħmel unit ta' 135 sodda għal kura psikjatrika akuta u li se jkun lest 3 snin oħra. Dan il-proġett ħajdum biex jitlesta 3 snin. Aħna sadattant is-servizz ġo Mount Carmel irridu nkomplu natuh. Ma dan l-istazzjon Ġotjen Qabela konferma li se jkun qed jagħlaq l-Isptar Monte Carmeli u dik l-art suppost għandha tintuża għas-settur tas-saħħa. Iżda dan kollu mhux qabel tal-inqas 3 snin oħra, kif diġà għaddew snin ta' tmexxija laborista u settur tas-saħħa jinsab taħt kollass b'ħaddiema li qed ikollhom burnout totali minħabba din is-sitwazzjoni.